Wasalna fir-rabaħat tar-Randan, iż-żmien qed jimmatura u qegħdin noqorbu iżjed lejn iċ-ċelebrazzjoni tal-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Kif tafu f'dawn il-ħdud qed naqraw siltiet meħudin mill-Vanġelu skont San Ġwan. Vanġelu li jekk trid tista' taqrah interament bħala katekeżi dwar il-passjoni, il-mewt u s-salib ta' Sidna Ġesu Kristu. Huwa wkoll Vanġelu polemikus ħafna, għaliex spiss insibu lil Ġesu f'xi konverzazzjoni ma' persuni li jew għandhom interess ġenwin fih jew inkella qegħdin jippruvaw jistaduh biex jarrestawh. Illum għandna bniedem illi ġej mill-klassi, mill-grupp tal-Fariżej, imma li verament huwa interessat illi jiskopri lil Ġesu. Nikodemu iktar tard ħanarawh qed jiddefendi u jaqbes għal Ġesu fil-ħin tal-ġuri stess. Jidher illi kellu imħabba anki jekk bil-moħbi u interess illi jiskopri dan Ġesu minnu. Illum narawh illi imur ifittex lil Ġesu bil-lejl biex jitkellem miegħu. Dan il-lejl illi tant huwa evokattiv għaliex hija s-sija ta' dlamijiet, hija s-sija tal-ħażen, hija s-sija wkoll tal-biża'. Kif jgħid Ġesu stess f'din il-konverzazzjoni min għandu emil tajjeb ma jibżax jersaq lejn id-dawl. U dan wassal biex ħafna kommentaturi jaraw f'Nikodemu fidi pjuttost imperfetta, imħabba difettuża, peress li ma kellux il-kuraġġ illi imur fil-beraħ u jitkellem ma' Ġesu, imma forsi ipprefera iħares il-glorja tal-bnedmin iktar milli il-glorja ta' Alla. Però jista' jkun ukoll illi San Ġwan qed jinqeda bid-drawwa tal-Fariżej illi kienu jistħarġu l-kelma ta' Alla t-Torah bil-lejl, u għalhekk Nikodemu verament qed jistħarreġ li jiskopri l-verità tal-bxara li Kristu qed jinkarna bil-ħajja bil-preżenza tiegħu propju għax mar ifittex lil Ġesu bil-lejl. U x'inhu Ġesu jidher illi qed jistieden lil Nikodemu għal livell ġdid ta' riflessjoni meta jgħidlu jekk bniedem ma jitwelidx mill-ġdid ma jistax jidħol fis-saltna ta' Alla. Din Nikodemu ma jasalx li jifhimha. U Ġesu kważi jistaġeb quddiem ir-resistenza tal-fidi ta' Nikodemu jgħidu kif inti li mallem ma tifhmux dan u jerġa' jirrepetijielu. Naturalment imbagħad Ġesu jgħin lil Nikodemu billi iġiblu episodju meħud mit-Testament il-Qadim, mill-Ktieb ta' Numri, kapitlu 21. Episodju li fih il-poplu għadda minn kriżi għaliex kien assedjat minn serpenti velenużi u il-mulej jitlob lil Mosè li jintervjeni. U bħalma Mosè refa' is-serp u kull min ħares lejh fiq u salva, hekk bin il-bniedem se jkun merfuħ il fuq u kull min iħares lejh isalva. U hemmhekk Nikodemu jista' jagħmel konnessjoni illi Ġesu issa sar il-punt ġdid, punt ċentrali ta' salvazzjoni. Is-salib paradossalment huwa esperjenza u ġrajja ta' vjolenza, ta' inġustizzja u ta' skandlu, illa li huwa pjena kapitali, Ġesu dan ħajtrasformah f'simbolu tal-fidwa. Illa li kull min iħares blajnejn tal-fidi lejn Kristu msallab isalva. Din hija s-sejħa li l-Knisja qed tagħmlilna llum fir-rabaħat tar-Randan. Is-salib spiss neħduh for granted għaliex trabbejna bih kulturalment, imma s-salib fil-fatt huwa skandlu illi jaħsadna. Għandna Alla li nbierek fi bidnu Ġesu illi huwa imsallab marbut mingħajr qawwa, mingħajr glorja u miljat. Hija dik il-ġrajja illi daħlet is-salvazzjoni fl-istorja tiegħi u fl-istorja tiegħek. Ejjew għalhekk ħut nemlu fis-salib illi tagħna is-salvazzjoni għal dejjem. Amen.